Il-President ta' Malta dan l-aħħar attendiet konferenza dinjija fi New York dwar il-qagħda tan-nisa u fost kummenti oħrajn li għamlet qalet li n-nisa għadhom qed ibatu diżugwaljanza politika, soċjali u ekonomika u li meħtieġa azzjoni mhux biss paroli. Il-President f'Malta m'għandux poter politiku u għalhekk il-kliem tajjeb illi qalet irid ikun tradott f'azzjoni mill-Gvern. Illi qabel tela, Joseph Muscat kien qal li kellu jkun l-aktar gvern femminista fl-istorja ta' Malta u li kellna nkunu l-aqwa fl-Ewropa. Imma x'inhuma l-fatti? Studju dettaljat internazzjonali minn organizzazzjoni dinjija mill-aktar rispettata juri illi kemm ilu jmexxi l-pajjiż Joseph Muscat fl-ugwaljanza tan-nisa Malta waqgħet lura 20 post u issa qiegħda l-aħħar fl-Ewropa. Dan l-istudju joħroġ kull sena mill-Forum Ekonomiku Dinji, il-World Economic Forum, u għal-Global Gender Gap Index, indiċi illi fih Malta fl-aħħar 3 snin waqgħet mill-84 post għal 104, lura 20 post, u issa qiegħda fl-aħħar kwart fost il-pajjiżi li sar dan l-istudju fuqhom. Dan huwa l-agħar post illi Malta qatt kienet fih kemm ilu jsir dan il-kejl dinji mill-World Economic Forum. Qabilna hemm il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, jiġifieri f'dan il-kejl wiesa dinji u indipendenti fl-ugwaljanza tan-nisa qegħdin l-aħħar fl-Ewropa. Il-Global Gender Gap Index ikejjel bid-dettall il-qagħda tal-mara fil-pajjiżi kollha foqsma speċifiċi dettaljati u kruċjali bħal pagi, is-saħħa u l-parteċipazzjoni fit-teħid tad-deċiżjonijiet. Fil-pagi tan-nisa, Malta waqgħet lura 35 post f'dan il-kejl dinji fl-aħħar 3 snin, għax ħadd ieħor kien qed javanza waqt illi f'Malta l-pagi speċjalment tan-nisa kienu qed jistaġnaw bl-agħar żidiet fit-30 sena, waħda minnhom ta' 58 cents. Waqajna wkoll lura fis-saħħa fil-Healthy Life Expectancy, jiġifieri kemm in-nisa mistennijin jgħixu fit-tul b'saħħithom. Aktar minn kemm tgħix fit-tul, importanti kemm tgħix b'saħħtek fit-tul. F'dan il-kejl, in-nisa Maltin waqgħu lura 38 post. Fil-kejl tal-World Economic Forum dwar l-ugwaljanza tan-nisa waqajna lura wkoll bil-qawwi fis-sehem tan-nisa fil-politika. F'karigi ministerjali għan-nisa, Joseph Muscat waqqa lil Malta lura 82 post. U nafu illi fil-bordijiet tal-gvern in-nisa naqsu bil-kbir għax flok ħatrit skont il-mertu Joseph Muscat qed jaħtar lil tal-qalba. Dawn huma l-fatti fl-ugwaljanza tan-nisa f'Malta fl-aħħar 3 snin, lura 20 post għall-agħar fl-Ewropa.